Tard il-ġimgħa filgħaxija l-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu Fitch ħarġet rapport dwar pajjiżna li fih reġgħet ikkonfermat il-klassifikazzjoni A ta' Malta filwaqt li l-ħarsa l-ġejjieni baqgħet waħda stabbli. Bħall-Kummissjoni Ewropea u aġenziji oħra li kkummentaw fl-aħħar xhur, Fitch qalet li tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna mistenni jibqa' jisboq dak ta' pajjiżi oħra Ewropej u ż-żona Ewro. Bl-industrija meqjusa bħala terzjarja tibqa' il-mutur ewlieni ta' tkabbir ekonomiku fosthom bis-servizzi professjonali u finanzjarji, il-qasam tat-teknoloġija tal-informatika, l-industrija tal-gaming u anke is-saħħa u t-turiżmu. Meta mqabbel ma' deficit ta' pajjiżi oħra fil-klassifikazzjoni A, dak ta' Malta huwa inqas u mistenni ikompli nieżel. L-istess bħal huwa nieżel id-dejn tal-Gvern. Is-settur bankarju Malti huwa meqjus bħala robust anke jekk kbir, filwaqt li fuq oħra qed jonqsu r-riski bħalma huwa l-każ tal-Enemalta fejn Fitch tiddeskrivi li kien wieħed mill-akbar riski. Ir-rapport Fitch jinnota li wara l-ftehim ma' Shanghai Electric il-kumpanija tejbet il-kodba tagħha u ħallset dak li kellha tagħti lill-Gvern. Intqal li tħaddim tal-interconnector u tlessija tal-impjant tal-gass għandhom jgħinu iktar għax anke jnaqsu l-ispejjeż marbuta mal-produzzjoni tal-enerġija. Din id-dikjarazzjoni hija waħda minn sensiela ta' aġenziji tal-klassifikazzjoni tal-kreditu li rrikonoxxew dak li qed isir fis-settur tal-enerġija bħala importanti ħafna.